Fi żmien li ġej se joħorġu sejħiet ġodda għal imħalfin u maġistrati ħabbar dan fil-Parlament il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fejn spjega li lan ewlieni ta' din iż-żieda li tkompli tiżdied l-effiċjenza l-qorti filwaqt li tissaħħaħ il-ġudikatura. Fil-fatt il-Ministru spjega li fl-aħħar sena anke kif tenna il-Prim Imħallef Market Coat stess, il-Gvern laqgħa talba li saret biex ikun hemm żieda fil-ġudikatura. Illum nista' nikkonferma li hija l-intenzjoni tal-Gvern li jkompli kabbar il-korp tal-ġudikatura li diġà huwa l-akbar wieħed fl-istorja ta' pajjiżna. Fil-fatt fi żmien li ġej ser nkunu qegħdin noħorġu sejħiet gradwali għal żieda ta' mħallfin u anke maġistrati ġodda. U kompla li dan qed isir waqt li qed jiġi diskuss abbozz ta' liġi li untis li jkompli isaħħaħ l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Fl-intervent tiegħu il-Ministru spjega li dan illum hu kompost minn 4 sezzjonijiet bi 23 prosekutur speċjalizzat fir-reati finanzjarji, 10 speċjalizzati fir-reati kontra l-persuna, 7 oħra speċjalizzati fuq reati serji ta' traffikar ta' droga u terrorizmu u 7 oħra fuq serq. Hawn intqalli minn barra is-sezzjoni tal-prosekuzzjonijiet hemm ukoll sezzjonijiet oħrajn marbutin mal-assistenza legali reċiproka u kooperazzjoni internazzjonali mal-affarijiet tal-Unjoni Ewropea u riċerka u anke mal-inkjesti ġenerali.